biex niddiskrivu n-nies ta' sikwit insemmu l-ħlejjaq tal-baħar. Tismana nitkellmu taħsibna ħut barra mill-ilma. Ħut barra mill-ilma. Jekk tiftaħar x'int fanfru, iksek sargu jekk brikkun, u la temmen kull ma tisma' sew jgħidulek jamazzun. Taf xi jgħidu? Sar bħal grotlu għal xi xwejjeħ ma' weġganċ, min ibatti flok javvanza jgħidu lura mar bħal granċ. Qisu siċċa jekk bajdani, nixef donnu gattarell, jew jgħidulek sararinga għax raw ħolob u sar żnell. Għal min jorqod sew fil-font jgħidu qisu bumerin, u f'xi folla f'ħafna rassa jgħidu konna bħas sardin, miegħu qabad bħal qarnita, ħafif jaqbes bħal mulett. Il-mustaċċi daqs ta' gamblu ħlej għandefsu f'kull suġġett. Imma n-nies tuħux għalihom jgħidu ħafna affarijiet għax ġol ilma il-kelb il-baħar u fuq l-art ix-xarkijiet. Grazzi lil Nenu the Artisan Baker, ir-restorant Malti fil-Belt Valletta. Maple Bakery, Health and Beauty by Browns, Living Concept, Virtu Ferries, The Fork and Cork, Tamena u Estetika, The Cosmetic Clinic.